Il-Gvern Malti qiegħed jisħaq għal aktar trasparenza fil-prezzijiet tal-mediċini kif ukoll għal dialogu wiesa bejn il-gvernijiet Ewropej u rappreżentanti tas-settur tal-farmaceutika u l-għaqdiet tal-konsumaturi Ewropej dwar il-mediċini. Flaqat li kellu fi Brussell ma' rappreżentanti tal-industrija tal-farmaceutika, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal kif l-aktar li qed jaraw huma mediċini li jiswew mijiet ta' eluf ta' euro għal kull pazjent. L-iktar li qegħdin naraw huma daw il-mediċini ġodda li huma mediċini għal mart rari, mediċini għal kanser, li daw qed ikunu prezzijiet li l-pazjent innifsu żgur ma jistax jaffordihom. 50, 80, 100,000 anka mediċini viċin il-500,000 u 600,000. Spjega kif diskussjonijiet mal-industrija tal-farmaceutika ngħataw spinta l-qudiem matul il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn fuq inizjattiva ta' Malta ġie stabbilit ukoll il-grupp Valletta Declaration li inkludi fih 10 pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Sostna kif l-inizjattiva Maltija għandha lan li twassal għal mediċini orħos permezz ta' aktar trasparenza fil-mod kif jiġu negozjati l-prezzijiet bejn il-kumpaniji farmaceutiċi u l-gvernijiet Ewropej. Qegħdin naraw mal-industrija nifisha u bejnietna kif nistgħu b'mod iżjed trasparenti insibu prezzijiet li huma aktar ġusti għal kulħadd. Dan bilan li ċittadini Ewropej, inkluż dawk f'Malta, ikollhom aċċess għal kura eżistenti bis-servizzi tas-saħħa jibqgħu sostenibbli għas-snin illi ġejjin. Id-Deputat Prim Ministru insista li kull pajjiż għandu jkun fil-libertà li jiddikjara l-prezzijiet li qiegħed iħallas biex jixtri il-mediċini. Dan hekk kif preżentament il-kumpaniji tal-farmaceutika jipprojbixxu lil pajjiżi jippubblikaw il-prezzijiet li jħallsu minħabba interessi kummerċjali fejn qed iwassal għal diskrepanzi bejn il-prezzijiet li qed iħallsu diversi pajjiżi għall-istess mediċini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.